post nassumi minn qabel xi jista' jiġri, għaliex kollox jiddependi mill-liema partiti se jkunu rappreżentati fil-Parlament Ewropew, mill-individwi li se jkollok fil-Parlament Ewropew, u naħseb l-iktar ħaġa importanti għalli aħna bħala MPs nużaw il-brokerage skills, l-skills tagħna biex inti ġib flimkien nies minn gruppi differenti biex timbotta l-qudiem l-agenda li tkun tixtieq timbotta. Da bħalissa nżomm moħħi pereżempju l-issu tal-ambjent mela meta ħdimtina fuq il-liġi biex innaqsu t-nġis, ħafna kienu jgħidu li ħajkollok koalizzjoni bejn il-Partit tal-Popolari Ewropew u Soċjalisti u Demokratiċi. Imma ma sehx dak il-każ, jiena mort tal-vot mingħajr ma kelli l-Partit tal-Popolari Ewropew miegħi. Jiġri inti trid tara issa ma' min se tkun qed tagħmel alleanzi differenti. Naħseb sfida ewlenija tibqa' l-immigrazzjoni. Sfortunatament għal-żmien twil għandna kontinent li jisu l-immigrazzjoni prova jitfaħħa taħt il-tapit mingħajr ma jkollu politika twila, jiġifieri li tindirizz aspetti differenti tal-issu tal-immigrazzjoni biex verament ngħidu eħe għandna pjan ta' kif ħanindirizzaw l-immigrazzjoni. U jekk ħanibqgħu għaddejjin, jiġifieri jekk l-Unjoni Ewropea ser tibqa' għaddejja f'din il-vena, se tkun tkompli toħloq ċertu sens ta' frustrazzjoni. Għalhekk jiena nixtieq nara l-Unjoni Ewropea li tħares lejn l-immigrazzjoni u tibda tgħid tibda tindirizza mir-root causes, jiġifieri mill-pajjiżi fejn għandek il-problemi, x'jiġri fit-traġitt ta' dawk il-persuni, kif serna ċerta ruħna li innaqsu l-ammont ta' nies li jitilqu minn dawk il-pajjiżi meta jkollok nies li waslu fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea ser jiġri, jiġifieri trid tkun politika li tolqot l-aspetti kollha tagħha. Sfortunatament, fl-aħħar 5 snin kellek MPs li ġejjin minn pajjiżna li kienu għedin ma' kull okkażjoni jikkritikaw lil pajjiżna. Jiena nagħmel differenza skjetta bejn kritika kostruttiva u li int għal kull okkażjoni trid titfa' del negattiv fuq pajjiżna. Meta tara anki dak li jagħmlu MPs ta' pajjiżi oħra, tibda tinduna anki d-differenza. Il-verina kelli okkażjonijiet fejn kien hemm riżoluzzjonijiet jissemmew pajjiżi oħrajn u jkollok MPs li anke ġejjin mill-Oppożizzjoni li tarahom jagħmlu minn kollox biex dak il-pajjiż, jiġifieri isem pajjiżhom, jitneħħa minn dik ir-riżoluzzjoni. Imma mbagħad tara MPs tal-Partit Nazzjonalista li għamluha il-prinċipju tagħhom, il-kavallo di battalja tagħhom li jkunu anke f'delegazzjonijiet li suppost jiġu f'pajjiżna biex jagħmlu analiżi oġġettiva ta' pajjiżna, meta dawn għandhom bl-aktar mod ċar jgħidu x'jgħidu aġenda partiġana, għaliex l-MPs tal-Partit Nazzjonalista li kienu f'daw id-delegazzjonijiet kienu għadin jgħaddu l-informazzjoni tagħhom għall-aġenda partiġana tagħhom. Kienu hemm xi kultant? Kienu hemm mhux xi kultant, kienu hemmhekk, kienu għadin jagħmlu konferenzi tal-aħbarijiet ma' nies pereżempju bħal Sven Giegold li mbagħad għal eħe wasal għal-konklużjoni li pajjiżna għandu jkollu l-fondi medda u li jkollu id-dritt tal-vot sospiż, u mbagħad jiġu jgħidulna li huma din jiddistakkaw ruħhom minn dak l-statement. Jekk inti trid tistakka ruħek minn dak l-statement, missa ka ġixxejt b'dak il-mod mill-bidunet. Mhux toqgħod tab din l-informazzjoni partiġana darba wara l-oħra tgħid pubblikament li min trid tkisser u li min trid tagħmel ħsara u mbagħad tiġi tgħid li ħadd trid tiddistakka ruħek minn dawk l-statements. Għalija din attitudni ta' politiċi li jaraw short term biss. Għaliex jiena niftakar kelli dibattitu ma' David Casa stess. U għedx u bl-aktar mod ċar bl-attitudni tagħkom intom qegħdin teddu settur importanti f'pajjiżna. Kenna s-settur ta' servizzi finanzjari li għadu b-700 għajn biex ma sirx ħsara l-stakeholders Malti meta raw it-tentattivi tal-MPs tal-Partit Nazzjonalista, ma ninsewx li kellek kritika diretta u teddida diretta pereżempju fuq is-sistema tal-vett għall-yachting industry f'pajjiżna. Xi ħaġa li jiena l-ewwel waħda flimkien anke mal-Gvern rajna kif nitkellmu anke mal-Kummissjoni Ewropea biex ngħinu f'dik is-sitwazzjoni. U dawn huma l-konsegwenzi ta' dik it-tip ta' attitudni, u dawn huma l-konsegwenzi li jiena fil-ħames snin li ġejjin ma rridx nara. Issa d-differenza jistgħu għall-poplu. Il-poplu fil-25 ta' Mejju jrid joħroġ u jagħżel lill-membri parlamentari Ewropew tiegħu. Għandna sitt siġġijiet. Tajjeb jo ħażin, dawk is-sitt rappreżentanti se jitilgħu.
Issa staqqa l-poplu li jagħżel lill-aktar sitt rappreżentanti li jemmen li jistgħu jiddefendu lil pajjiżna mingħajr ma jiddejqu, li ma jiddejqux iqumu u jikkritikaw anke n-nies li ġejjin mill-grupp politiku tagħhom għaliex għandhom l-aġenda tagħhom u li jgħidu bl-aktar mod ċar, jispjegaw bl-aktar mod ċar l-affarijiet kif inhuma.